Deskritti bħala suċċess l-4 tiem ta' attivitajiet organizzati fuq il-fosos tal-Florjana fl-okkażjoni tal-Festi tal-Indipendenza. Attivitajiet li matulhom spikkat il-parteċipazzjoni tal-pubbliku. Iżda wkoll id-diskorsi tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Diskorsi li kienu ffukati fuq l-għaqda u l-proposti għal gvern alternattiv. Is-Sibt, Simon Busuttil kien intervistat mill-ġurnalist Peppi Azzoppardi. 12 sen ilu, l-unika ħaġa li kelli nagħmel fuq l-Unjoni Ewropea kienet li ngħid il-verità, li nkun onest, u l-unika ħaġa li nista' nagħmel li qiegħed nagħmel issa jien huwa li ngħid il-verità. F'din id-diskussjoni spikka l-intervent li għamel il-preżentatur Salvu Mallija. Naħseb li bħalissa Malta qiegħda f'xifer ta' tarf li jista' jwassalna fi żmien ikraħ ħafna, għar minn ta' tmininijiet. Jiena rrid Prim Ministru bħal Simon Busuttil, gentle man. Matul dawn l-attivitajiet kemm il-darba l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil sejjaħ għal koalizzjoni nazzjonali kontra l-korruzzjoni. Jien qiegħed insejjaħ iva għal koalizzjoni nazzjonali kontra il-korruzzjoni. U allura għalhekk illi aħna bħala partit qegħdin ninfetħu għal kull min lest illi jingħaqad magħna. Ġustizzja tfisser illi min sofra inġustizzja natuh id-drittijiet tiegħu. Ġustizzja tfisser illi min wettaq l-inġustizzja iħallas ta' emilu. Matul l-attivitajiet ħadu sem diversi persuni minn oqsma differenti tal-ħajja. Kif tridu żagħżugħ jinvolvi ruħu meta min suppost qiegħed itih l-eżempju qiegħed itihulu ħażin? Kif jista' jkun min suppost qiegħed jagħmel il-ġid ħoloq il-kultura ta' xejn mhu xejn? Spikka l-intervent ta' Martin li introduċa lilu nnifsu bħala ex-tesserat tal-Partit Laburista. Tlabt biex inkellem il-kap ma tanix 3 xhur. Għamilt 35 minuta nitkellem miegħu, ħassejt nikomdu, tinsiex inġer minn kamp Laburist. Stmani, laqani. L-attivitajiet laħqu l-qofol tagħhom bil-mass meeting tal-Indipendenza. Jiena nemmen illi jekk ninaqdu flimkien, jekk naħdmu flimkien, jekk inħarsu l-qoddim, jekk namlu dan kollu flimkien bħala tim wieħed, iva, nistgħu naslu. Iva, nistaw nirnexxu il-kol flimkien. Iva, nistaw natu lil-poplu Malti wawċi l-indipendenza illi tassew jixraqlu.